fil-bidu, il-viżjoni kienet immaġni ta' kumpanija li tgħin fl-armonizzazzjoni tas-saħħa fiżika, mentali u finanzjarja u taħdem fil-qasam tal-prevenzjoni. U għalhekk twildet il-startup Armonelo li minn Diċembru 2019 ilha tiżviluppa u tipproduċi supplimenti tal-ikel uniċi fil-laboratorji tagħha stess. Aħna nidderiġu l-iżvilupp u r-riċerka lejn il-kjarifika fil-qasam tal-mikrobioma intestinali, superfoods u sustanzi oħra ta' benefiċċju għall-ġisem. Probiotiċi magħmulin apposta u l-forma likwida ta' probiotiċi jgħinu biex ifejjaq il-ġisem tagħna u nieħdu ħsieb tajjeb il-mikrobioma intestinali. Il-pedamenti tagħna huma mibnija fuq il-ħbirija, ir-rispett u r-rispett reċiproku. Aħna Armonelo u flimkien miegħek narmonizzaw id-dinja.